għal-messaġġ naqra differenti meta s-soltu, speċjalment minn dan il-pulptu, mhux totalment differenti, imma daqsxejn vija differenti llum minn dak li forsi inna nitkellmu dan l-aħħar ftit jiem. Nixtieq insellem il daw kollha familja River of Love madwar Malta u madwar Għawdex li jsegwuna ġimgħa wara ġimgħa. Isimgħu dal-messaġġ bir-reqqa minn qalbkom, iftħu widnejkom, ħalli l-mulej ikellimkom, ħalli verament ħajjitkom ma tibqax l-istess. Itolbu miegħi issa stess. Missier Qaddis, kellimni mill-kelma qaddisa tiegħek. Iftaħ li għajnejja, iftaħ li widnejja u għatini qalb paċċana għal kelma qaddisa tiegħek. Jilles nirċievi l-kelma tiegħek u għattu għad iktar ma nerġa' nkun l-istess iktar f'isem Ġesu Kristu. Amen. Morru fil-ktieb ta' Luqa, fil-ktieb ta' Luqa 9, Luqa 9. Il-messaġġ ilu jberren ċertu ħsibijiet u forsi il-lejla il-messaġġ huwa fuq ċertu prinċipji li importanti li fil-ħajja tiegħek iżommhom l-ewwel f'ħajtek, l-ewwel f'post f'ħajtek. Ħalli nsaqsikom, il-mistoqsija hija di. Bl-Ingliż il-mistoqsija hija what matters the most in your life. Jew nkella x'inhu l-aktar jew x'inhi l-aktar ħaġa importanti f'ħajtek. L-aktar ħaġa importanti f'ħajtek. L-aktar ħaġa importanti. Issa, intom li qed tisimgħuni, peress li intom tafu li qed tisimgħu predikatur Kristjan, pastor, allura nista' nifhem fejn ħajmur il-ħsibijiet tagħkom mal-ewwel. Però ħa nagħmilha b'mod ġenerali. Hemm affarijiet importanti fil-ħajja, imma x'inhuma vera dawk l-affarijiet li huma tant huma importanti li number one ma tistax tgħix mingħajrhom għax jekk tipprova tgħix mingħajrhom kun biss qed teżisti. Just kif inħobb ngħid jien timla l-vojt ta' xaw l-ispazju. U x'inhi l-iktar ħaġa importanti once li inti twilit u ġej f'din id-dinja. Inti ma kellek l-ebda deċiżjoni fl-għażla jekk titwilidx jew le. Però għandek l-għażla kollha f'idejk kif tgħix u kif toħroġ minn din id-dinja. Ma stajtx tagħżel kif tidħol, imma int ħajkollok tagħżel kif toħroġ u kif toħroġ minn din il-ħajja. Amen? X'inhu l-iktar ħaġa importanti? Il-flus? Ma nemminx li l-flus huma l-iktar ħaġa importanti, għalkemm għandhom importanza. Il-fama. Taf li il-bniedem mod ġenerali, kull bniedem mod ġenerali, apparti xi eċċezzjonijiet, imma l-bniedem in ġenerali għandu bżonn li jkun stimat, rikonoxxut. Mhux bil-fors li jsir famuż bħal Elvis Presley, imma li jkun rikonoxxut, stimat. X'inhu l-iktar importanti? Is-suċċess? Is-suċċess finanzjarju? Is-suċċess fil-business? Is-suċċess li jkollok ħafna ħbieb? Li tkun maħbub minn ħafna nies? Li ħafna nies iċabċpulek? X'inhu ma l-iktar ħaġa importanti? Ġesu jitkellem fuqha din fil-Vanġeli
u jgħidilna x'inhi l-iktar ħaġa importanti. Hawn xi ħadd għandu idea ta' x'inhi l-iktar ħaġa importanti. L-iktar ħaġa. Issa hemm affarijiet importanti, imma l-iktar ħaġa. X'taħsbu? X'inhi? Il-grazzja t'Alla, xi ħadd ieħor hawn xi ħadd ieħor jgħidli x'inhi l-aktar ħaġa importanti? L-salva. Taf li inti ħafna min-nies meta jtgħidilhom is-salva ma jafux għal xiex qed tirreferi. Taf li inti meta mhux l-ewwel darba jiena meta ġieli ngħid jgħidilhom inti n-nies inti tafek inti salvatu, salvat minn xiex. X'jiġifieri salvat? Raġel tajjeb jiġifieri jiena raġel tajjeb mela. Aħna il-Kristjani aħna nużaw ċertu lingwaġġ li nieħduha for granted li meta tgħid il xi ħadd fid-dinja int salvat le Malti. Naħduha for granted li qed jifhmuna mal-ewwel. Qed tifhmu? Morru fi ktieb tal-Luqa kapitlu 9 min vers 23. Luqa 9 vers 23. 23. Darba qal il-kulħadd jekk xi ħadd irid jiġi warajja, għandu jiġħad lilu nnifsu ma taġobniex dina. Taf li din nista' nagħmel seminar sieħu fuqha. Għandu jiġħad lilu nnifsu. Id-dinja x'tgħidlek? Kun inti nnifsek. Be yourself. Ġesu jekk jgħidilna? Deny yourself. Araw il-messaġġi tad-dinja, id-dinja tgħidlek just be yourself. Jesus says deny yourself. Opposti totali. Għandu jiġħad lilu nnifsu. Pero hemm ħafna good news ta' fuq għadi. Jerfa' salibu kuljum. Naf li aħna ngħixu f'kultura però mhux Malta biss, imma ħani tal-Malta. Ħafna Maltini ħassa jibqgħu jippruvaw jilħqu salib ħadd ieħor. Ismawni, taħlix ħinek. Ġesu qallek erfa' salibek. U imxi warajh. Ġesu ħafna nintaqma b'ħafna Maltin u għaw infatti anka l-Italja, reġenti, infatti ma l-Italja l-Italjani tkellimhom ħafna dan il-mod, għaliex Italjani bħal Maltin ukoll għandhom bosta minnhom għarfien fuq semaw b'Ġesu. Bella inti li tisma' fuq Ġesu u li tkun taf lil Ġesu timxi wara Ġesu huma żewġ affarijiet totalment differenti. Ħajrkom aħwa. Li bnidem jgħidli, ara, f'Malta ma nafx min hawn fid-dinja f'Malta li ma semax fuq Ġesu. U ma nafx min f'Malta kemm hu l-persentaġġ li ma jemnux Ġesu. Ġifieri fil-maġġoranza mela 100% naħseb semaw b'Ġesu. U jekk mhux forsi 100% ma ngħidlek kważi 100% oħra jemnu f'Ġesu li jeżista, li kien xi figura famuża sarna nafu bih. Però mbagħad għandek minoranza li mhux biss jemnu f'Ġesu li jeżista, imma li jsegwu l-Ġesu. Ħafna jaħsbu li għax biss jafu fuq Ġesu jew jemnu f'Ġesu li jeżisti huwa biżżejjed. Ma mhux biżżejjed. Għax bħalma tafu Ġesu mhux biex isejjaħlek biex temmen fih, imma biex timxi warajh. U biex timxi warajh, tittiġħad lilek innifsek. U ħamxna mhumiex lesti jixtru lil nfusahom, allura mhux qed jimxi warajh. Però ħanejlek il-good news. Ħaġa ngħidha di. Mela biex jiena vera kull min qed jara dal-programm illejla, dal-messaġġ illejla. Jekk inti taħseb li inti ta' Ġesu,
tittamel lilek innifsek dan it-test, tkun onest miegħek innifsek. Jiena vera ta' Ġesu? Mhux għax jiena mur il-qudies jew mur il-fellowship, ma tagħmilniex vera ta' Ġesu b'daqshekk. Jiena fil-ħajja tiegħi ċħadt lili nnifsi. Xi tfisser tiċħad lilek innifsek? Għax is-segwaċi vera ta' Ġesu biex tkun ġenwinament li Ġesu jgħidlek int tiegħi, x'taħseb int, x'jidillek int, l-opinjoni tiegħek, tkun ċħadthom kollha. Mela min jgħid li int ta' Ġesu, imma tagħmel li trid, tgħid li trid, tmur fejn trid, tgħix kif trid. Intix ta' Ġesu da? U laqqas int salvat, u laqqas għandek il-ħajja ta' dejjem, u laqqas għandek dnub wieħed għadu maħfu. Ħantikom daqsxejn heads up. Il-bxara tajba jekk tkun vera ta' Ġesu, ix-xitan jitlef kull dritt fuq ħajtek. Ix-xitan, id-demonju, jitlef kull dritt, kull sej, kull awtorità fuq ħajtek. Jekk tkun vera, ċħat li l-għak nifsek, u x'imxejt huwa Kristu. Ħankomplu naqraw. Mela l-mistoqsija tiegħi u tiegħek, kif inkun naf jien li vera ta' Ġesu għax imur il-fellowship? Le. Għax naqra l-Bibja? Le. Tajbin. Imma ħafna nies jaqraw il-Bibja u xorta jagħmlu li jridu, jimxu kif iridu, jgħixu kif iridu. Anka d-demonju jaqra l-Bibja. U anka d-demonju jemmen f'Ġesu. U mhux biss jemmen f'Ġesu, u anka jemmen li huwa l-ben tal-ħaj. Jekk xi ħadd irid jiġi warajja, għandu jiġħad lil nifsu, jerfa' salibu kuljum u jimxi warajja. Għax min irid isalva ħajtu, jitlifha. Imma min jitlef ħajtu għall-maħħabba tiegħi, isalvaħħa. Għax x'iswielu l-bniedem li jikseb id-dinja kollha, u mbagħad jintilef jew jinqered. X'iswielu l-bniedem? X'iswilek li inti tkun għamilt ħafna flus, kollok ħafna karozzi, kollok fama, li kollok il-flus, li kollok il-karozzi, li kollok il-fama, minnhom infushom mhumiex ħżiena, sakemm daw tużhom biex iġib glorja lill-Alla. Imma jekk waħda minnhom daw tkun it-tfixkil biex inti ma tistax timxi vera ma' Ġesu, dan huwa l-Alla tiegħek. Dan isir l-Alla tiegħek. Għax li huwa l-Alla veru tiegħi huwa dak li jiena ħallejt kollox għalih. Però l-Alla tiegħi ħalla kollox għalija wkoll, eh? Tinsir Ġesu ħalla kollox għalija għalik. Ġesu jgħid li l-iktar ħaġa importanti fil-ħajja hija li bniedem isalva. Kollu l-ħajja ta' dejjem. Eżis aħwa, jalla dal-messaġġ jidħol fil-qlub tagħkom u forsi jekk hawn xi ħadd jgħidli dan diġà nafu jien, nassigurak li għandek nies f'ħajtek li għandek bżonn tmur tgħidilhom dan il-messaġġ. Kemm intaqa' ma' nies Maltin, pastor, itlob għat-tifla ħassib ġob salvata, ma nafx. Għandha l-mulej u le tifla sew. Pastor, itlob għat-tifel ħajsib waħda jħassra. Għandha l-Ġesu. U le, ma taf kemm uħobni li u joħas randu qalbu tad-deb. Do you realize how deceived this nation is? Dik l-iktar ħaġa importanti li Ġesu qallek fuq it-tifla u fuq it-tifel u fuqek u fuq martek u tsejtek u ommok u missirek. Li t-tifel ikollu tfajla biex imbagħad tkun fost minn dawk li inti tiddaħħal il d-dar
biex ma jagħmlux sess fil-karozza jagħmluh bil-kumdita tiegħek fid-dar. Dik l-iktar li ġesu dak għalek importanti. Kemm ġenituri Maltin u għawċi? Kemm intkom burdened f'qalbkom li l-uliedkom tarawhom salvati? Kemm minnkom kuljum titolbu mhux għat-tifel mulej waslu għawis ħieħu għax-xogħol, għawis ħieħ. Mulej ipproteġi t-tifla. Ħalli biex ma tmurx tkun waqt li qiegħda d-disko mhux tiġi overdose. Mulej proteġija. Tajjeb. Kemm titlob għat-tifla biex issalva t-tifla? Kemm titlob għat-tifel biex isib il-Kristu jsalva? Kemm titlob għall-ommok u l-missierek biex jisalvaw u tkellimhom fuq il-mulej? U issa ġbajt ngħidilhom jekk iridu jafu. Where is the burden that took Jesus to the cross? Fejni dik il-burden li Ġesu tant kienet kbira dik il-burden li waslit wassali? Titlob għat-tifla li proteġija l-mulej, jitlob għat-tifel li kollu tfajla. U mux u laqqas kwalinkota, intom li intom single, toqx jitlob il-lalla. Ħanilkom ħaġa xud, ħantikom naqa Revelation. Dawk kollha intom singles, titolbu mulej ġibi raġel. Jekk huwa missier tajjeb mhux ħajġibulek. Xud minnkom tgħidlu mulej ħud li raġel lem. Mulej tant inħobbok ħantik ir-raġel. Ay ma jazra. Ismawni. Meta jina u inti nitolbu għal dak li huwa l-aktar importanti. U jekk qed titlob għal bniedem, jew titlob għal oħtok, għal sitek, għal uliedek li jaslu qawwin u sħaħ, għal dawk li intom qed titolbu biex Alla jtik raġel. Stop itlob il-Alla biex jtik raġel. U laqqas biex jtik mara. Imma biex inti tkun mara tal-Alla u Alla jlaqqak ma raġel tal-Alla, mhux ġas raġel. Inti mhux ġas raġel trid. Raġel tal-Alla jekk int mara tal-Alla. And this will challenge every one of us. Because what you desire, you must also be. Dak li inti tixtieq għandek tkun kapaċi toffrih int ukoll. Mhux tieni raġel tal-Alla ma jnagħmel li rrid, jew tieni mara tal-Alla u jiena nebqa' kif jien. Titlob qatt il-Alla biex jagħmel xi ħaġa fir-raġel tiegħek li inti m'intix les li tagħmilha fik. Titlob qatt il-Alla biex jagħmel xi ħaġa fil-mara tiegħek li inti m'intix les li biex Alla jbiddel fik. That's another story. Marriage counseling, marriage seminar. Amen? Mela, għal miż-żewġin jitolbu għal xixin. Sewwa? Imma għal dawk li nkom single, mhux ġasta mulej għatini raġel Marja mara. Number one, mulej, għatini qalb għalik l-ewwel. U dak li inti ma tħobbx, għamel li anka jien ma nħobbux lanqas. U dak li inti tobbot għamel li jiena bħalek nkollu bodu. U ma nafx iġġustifika il-ħmiġ ta' ħajti għax jiena mhux bniedem b'kull ħadd. Naf ara, aħna kollha vera bnedmin u aħna kollha dajfa. Imma l-ħażin tiddilja miegħu, come on. Jekk inti tgħid li inti Kristjan u għadha sentej, għadek 3 snin, 4 snin, 5 snin, u għadek tagħmel l-istess ħmerijiet, wis problem inti Kristjan ġej. Kull ma ġejt il-Knisja, mhux ġejt għand Kristu. Aħna kollha qegħdin f'proċess ta' maturità nifhimha dik u Alla grazzi mulej li huwa mimli ħnina u tjubija. Imma jekk kienet insegwi l-Ġesu Kristu ma tistax insegwi l-Ġesu Kristu u tkompli tidher int. Għax meta tibda tsegwi l-Ġesu Kristu bħalma l-qamar jirrifletti x-xemx, jiena u inti nibdew nirriflettu l-Kristu. Amen? Le, jiena minix ix-xemx, Ġesu huwa x-xemx. Imma taf li meta x-xemx kienet tiddita għax inħarsu l-qamar. Amen? Alleluja, għal-kem Ġesu
jgħidilna ħafna iktar affarijiet minn hekk, għax Ġesu jgħidilna intom id-dal tad-dinja. Go and deal with that. Kemm jemmen fina l-mulej aktar milli aħna nemmnu f'nfusna? Mela, is-salvazzjoni hija l-iktar ħaġa importanti, ħanilkom aħwa. Tgħidli, basser aħna mhux diġà Kristjani għalfejn tgħidilna fuq salvazzjoni. Ismawni. Jiena u inti, bħalma tgħidilna fit-2 Korintin 13 kapitlu 5, kapitlu 13 vers 5, u postijiet oħra fil-Bibja, fil-Korintin, l-ewwel Korintin kapitlu 6, jiena u inti rridu nkunu żgur li jiena u inti fi Kristu. U xi kultant jiġi żmien li inti tistaqsi lek nifsek il-mistoqsija sinċira, jiena vera ta' Kristu jew ġast imur il-fellowship. Jien vera ta' Kristu jew ġast imur neħlesa. Hemm ħafna li marru jeħilsuha għalkemm naqsu n-numri, imma li tmur teħlisa ma tagħmlix Kristjan dan. U laqas tiġi l-fellowship. Għalkemm nemmen bil-qabda li ħafna ħjar għax għamilna hawnhekk ukoll club of air, mhux fast food. Imma li tiġi u tiġi hemm tista' tmurhom it-tnejn fl-oqqa. U waħda fil-għodu waħda fil-ġija u xorta ma tkunx Kristjan. Kemm jien qed inħalli l-Ġesu Kristu ġenwinament kull jum ibiddil li ħajti. Tgħidli pastor, da mhux il-messaġġ tiegħek is-solta xi nitkellem bħala evanġelista u kważi jisillu. Imma isimgħuni. Ħanejlek minn fejn nibed dan il-messaġġ, ngħidilkom minn fejn nibed. Dan il-messaġġ nibed mill-Aziz Ħuna li ħajkun magħna dal-waqt. Nunzjo. Qed insemmih bismu. Dak kien Kristjan. Dak kien għamel żmien evanġelist, imexxi n-nies lejn Kristu. Mar lura lejn id-dinja u ntela bid-demonji. Mela mhux li inti tmur knisja tagħmlek Kristjan? Mhux li inti tmur fellowship tagħmlek Kristjan? Dan is-sibt l-għadda bħallum sibt kien beda jinħeles u jirremetti d-demoni fil-veru sens tal-kelma, mhux ġast frażi Maltija. L-Italja, ġewwa l-Pulja fejn morna nistabbilixxu knisja. U hu stess ta' xhieda. Għal jien kon Kristjan, imma bdejt nitbiet mill-mulej. Ħalejt id-dinja tispiċċa tirbaħni lura. Bdejt nisħet li l-nifsi. Spiċċa id-dar id-demonji bdew jgħajtu miegħu huwa jinħeles mix-xjaten. Ix-xjaten bdew jgħidulu lura l-istess kliem li hu kien jgħid. Id-demonji bdew iwersqu, il-kliem li hu kien jiddisħet bdew jgħidu għamlu lilu. U qed jirremetti. Anzi għamlilna pjaċir, ma rremettix fil-knisja, rremetta fit-toilet. U jgħam bdejt ngħid, estra Ġesu ħani. This is a good wake up, check up call. Do you understand? Ismawni aħna River of Love ma naqsux li nxandru l-Vangelu tal-Grazzja. Il-ġimgħa l-oħra ibni Aziz Dwayne li bħalissa qed jitpaxxa mal-familja tiegħu ġewwa Għawdex. Ippritka messaġġ bomba fuq il-Grazzja. Morru simgħu. Il-Grazzja tal-lamma wkoll għandha skop. Mhux biex jiena u inti nagħmlu li rridu, imma biex jiena u inti ngħixu ħajja vera għal Kristu. Għax minn il-Grazzja ma sax tgħix għal Kristu. Qed tifhmu aħwa? L-Iskrittura tgħidilna fil-Ktieb ta' Titu hija l-grazzja tillemna biex ngħixu ħajja ikkonsagrata għalih. Jiena naf, ismawni, mhux ħanuħu għalija jekk xi ħadd fuq il-Facebook jajjarni ħmieġ, qed jajjarni dak li jiena kont qabel fi Kristu. Sem kien jaf. Minix ħmieġ illum għalkemm Gordon ħmieġ. Gordon fi Kristu għaddis. Gordon trab tal-art. Gordon fi Kristu bnidem talla. Dak imma nagħti glorja lil Alla. Ma dak mhux Gordon biss, dak intu wkoll. Dak intu wkoll. Imma dawn l-affarijiet li niġeluni nistaqsi. Kif Kristjan li aħna wkoll rajni hawnhekk nies li jkunu talla jirbħu l-erwieħ jerġgħu morru jimtlew biex jaten.
Uj, kif jgħid il-Malti pur salvaġġ. Toqgħodx timlajnek għax tiġi l-fellowship. Tajjeb li tiġi l-fellowship huwa d-dmir tiegħek li tħobb il-Kristu li tiġi l-fellowship. Għax il-Knisja trid tingħaqad. X'inkella l-kunċett ta' Knisja jitfarrag. Imma timlix għajnek għax tiġi l-Knisja li inti okej. Indina u int kuljum jiena bdejt tradizzjoni oħra issa, tistgħu tagħmlu di tradizzjoni tagħmluha bħali. Ejja nkunu poplu li nqimu lil Alla minn mindu nqumu mal-ewwel. Apparti li kull filgħodu nagħti glorja lil mulej issa ilu ftit snin jew bdejt di tradizzjoni u bil-grazja tal-Lażameta. Li kif inqum nibda nfaħħar il-mulej. Imissa bdejt tradizzjoni oħra. Taf x'inhi? Mhux inqum nfaħħar il-mulej, inqum propju qas inqum, indur, niżel kubtejja u nfaħħar mulej. Nżid biċċ oħra. U qabel ma narqod, niżel ħdej s-sodda, jew x'imkien, jew is-sink jiddependi. Niżel kubtejja u nagħlaq il-lejl niżel kubtejja qudiem il-mulej. Xi wħud minna jista' jkun l-ewwel u l-aħħar adorazzjoni li tkun tajt fuq din l-art lill-mulej. U jekk żbaljajt ma' din il-ġurnata, indem għalajr. Alla ma waqax minn fuq it-tron għax żbaljajt, int waqgħet minn fuq it-tron. Għax għal dawk li intom mhux forsi ma tafux ċertu affarijiet, lili u lilek poġġina ħdejh fuq it-tron tiegħu. Għandu tron wiesa l-mulej. Għal dawk kollha li huwa qajjem miegħu fi Kristu. Ma meta jiena u inti nidimbu, aħna naqgħu mill-glorja. Ma tista' tiġi rrestawrat f'takkatajn. Billi tgħidlu mulej skużani aħfilli aħsilni bid-dem tiegħek. U terġa' u jerġa' jpoġġi kejja poġġi. Kemm ma tajjeb il-mulej hux. Amen. L-ewwel ħaġa hija salvazzjoni. It-tieni ħaġa, isimgħuni aħwa. Kemm hawn minnkom ġieli qed turi l-iskrittura, ħantikom il-frażijiet biss u ħanidilkom xtejt l-iskrittura u intom morru wara għad-dar. Fl-Atti tal-Apostoli kapitlu 8 vers 18 sa 22 kien hemm Pietru Barnaba kienu nsejt. Pietru Barnaba fl-imkien qed jippredikaw ġewwa Samarija u kien hemm wieħed saħħar u Pietru qallu li qed nara li qalbek hija mħassra. Alla li jara l-qalb. Kemm minnkom ġieli użajtu l-frażi imma Alla jara l-qalb. Għanilkom, that's not always good news for you and me, no? Sometimes it's worse. Il-fat li jina ngħid Alla jara l-qalb. Ħanejlek, għax inti tista' tkun qed tagħmel affarijiet ġusti tajba minn fuq barra, ma qalbek tkun il-bogħod minn dak li tagħmel. U jekk Alla vert jara qalb, qed jara kemm ħassar ġarda waħda. U hawnhekk fejn tidħol il-maħfra. Le ħfirtlu, ma qalbek titqtlu. U inti mbagħad wara ftit tgħid imma Alla jara l-qalb. U għala jlek apokrita, vera, nara l qalbek kem. Għed nara qalbek jien. Imħasra mimlija għodi u l-ħuk tittoqtlu. U f'qalbek tiltu, u d-dimi f'qalbek li nara l-qalb li nistess tisqarra minn fommok, int għattil fajnija. Mela mux ħanajdek tardi. U xorta jipara jara. Aħna ċikultan, ma ta' nużaw imma Alla jara l-qalb, għax aħna niprofaw ħafna darbi nużawa biex nħbew wara l-iskuża li jekk jiena dajja f'imma Alla jara l-qalb. Vera, dik verità oħra wkoll. Li aħna ċikult aħna għandna nħobbu l-mulej u nemmen li ħafna minna nħobbu l-mulej u ċikultan nisbaljaw. U Alla jaf li inti qed taqa' fil-ġisem sewwa u jaf li inti qalbek mhux għax il-ħażin tittamlu minn qalbek. Emmek fej taħdem favorina, imma tista' taħdem kontrina. Amen. Jekk Alla taf li Alla jara l-qalb. X'tgħid l-iskrittura? Proteġi qalbek. Għax minna joħorġu l-ixjus kollha tal-ħajja u l-qalb tikkorrompi l-bniedem.
Amen. Ġeremija kapitlu 17, vers 10. Tgħid li Alla jara l-intenzjonijiet tal-qalb il-bniedem. Inti għabli tgħid lek kemm jiena kuntent għalik u inti ġo qalbek tibda tgħid għax jistħoqlek dak li ħadd inti dak suppost jien ħadtu. Ja Maħmud. Ja għala ulem. U inti tifraħ bih. Qed tifraħlu il-ħuk jew il-ħok loħtok. Kemm jiena kuntent għall-ministeru tiegħek, proset qed nieħu pjaċir. Mara jara x'jagħmel. U inti Alla tjara l-qalb, tinżilx li inti stesset ta' dik. Lut kapitlu 4, vers 14. Li Alla kull quddiemu m'hemm l-ebda qalb mistura, kull qalb hija miftuħa beraħ. U Alla jarbel l-intenzjonijiet ta' qalbek. Mela la nafu li Alla jara l-qalb. Meta nkunu ġenwini u nisbanjaw fil-ġisem, Alla jaf li inti qalbek mhux biex tagħmel ħażin. Ma meta tagħmel dak li minn barra tajjeb, imma qalbek hija korrotta ajjura, offensiva, giddieba. Trid toqtol kieku jkollok il-ċans kieku Alla jkollu jdawwar naqgħu wiċċu li hemm tgħidlu tħares lem, ħantilu ġew wiċċu. Imma Alla tjara l-qalb. Tajjeb u ħażin Alla vera jara qalb. It-tieni punt ta' x'inhu l-iktar importanti fil-ħajja. Isimgħuni. Fil-ktieb tal-Ekklesjastis, Koħlet kapitlu 3 vers 12. Titkellem fuq naqrawha flimkien, morru hemm. Koħlet, Ekklesjastis. Koħlet wara s-Salmi. Infatti, jekk intom taqraw il-ktib ta' Koħlet, id-daħlek naqraf għaxorta għax il-Salamun l-iktar bnidem għaref wara Kristu fuq qabel Testament ġdid. Jagħmel riflessjonijiet fuq il-ħajja, fuq verament affarijiet li huma vera importanti. Salamun li kellu ruxma ta' nisa ta' kull kulur, ta' kull stil, ta' kull fashion. Suppost kien għaref, ma nafx eżattament kif wasal għalli għadik. Anyway, kellu rġmata għaddejja. Il-Bibja tgħidlek kellu merħliet iktar minn kulħadd. Kellu żujiet, xċuċu il-ħabib tagħna ċaqnu, iż-żu. Dak kien jagħmlu kindergarten, dak kien jagħmlu petting zoo. Salamun kellu l-annimali kollha tad-dinja u iktar minn kulħadd. Fuq rigward binijiet u palazzi kellu iktar minn kulħadd. Kellu xi ħaġa interessanti. Salamun ukoll fi żmienu ma kellux gwerer. That was awesome. It was really nice. Nispera ma jgħadlix qalżin. Għaxa ġbit ħajta ma jmux jibizal kollu. We will be on headlines tomorrow. Anyway. Grazie Gesù. Titqu dal-affarijiet inta, tara ftakar Alla jara l-qalb ta' Mela kapitlu 3 vers 12. Ajma. Ħanna li jamulej. Jina rajt ix-xogħol vers 10 nara li Alla tal-illu li til-bniedem biex ikollhom fiex jedew. Kollox għamel tajjeb f'waqtu nissel ukoll sens tal-modi u l-ġejjini f'moħħ il-bniedem. Iżda ma dawn jirnexxilhom jikxfu x'jagħmel Alla mill-bidu sa tmiem. Hekk fimt li għall-bniedem m'hemmx aħjar milli jkunu ferħana u jgawdu ġidhom f'ħajjithom. Alla jridek li inti tgawdi
tkun ferħan. Għax li wieħed jikolu jixrob u jidduq il-frott ta' xogħlu, dan ukoll don ta' Alla. Li inti tkun imbierek, tgawdi dak li Alla birkek, dak don ta' don. Basta ma tagħmlux qudiem Alla, qabel Alla. Amen. Però point 2, isimgħu għadi. Gawdi il-ħajja. Issa kif ngħidlek jiena bħala Kristjan gawdi l-ħajja u kif id-dinja tgħidlek gawdi l-ħajja huma żewġ prinċipi differenti. Gawdi l-ħajja għad-dinja tfisser li inti tmur tiżżabel jekk inti raġel jekk jista' jkun ikollok ruxmu ta' nisa, sewwa jekk inti mara iġri ma' ruxma ta' rġiel ħalli jkollok ħafna esperjenza, sewwa dik gawdi d-dinja, dik mhux gawdi, dik huwa skjava ta' dnub. Sewwa għax tiġi biċċa ċarru ta' biċċa għodda użata minn kulħadd u x'inhi jried jarmuk. U la inti tajt ħajtek għal dik it-tip ta' ħajja, mbagħad inti stess tiġi il-responsabbli ta' dik it-tip ta' ħajja. Imma għejx il-ħajja u gawdi il-ħajja ġifieri, ħa nibdew mill-iktar ħaġa importanti fuq din id-dinja wara Kristu. Il-familja. Il-familja. Kemm hawn nies il-bera kontet nara storja li għalkemm hija film imma hija bbażata fuq il-verità. Kemm hawn irġiel li l-uliedhom ħallewhom babies u rawhom teenagers jew rawhom ħajżewġu, iżewġu l-tifla. Għax bħal naf li mhux kulħadd ittortihom imma xi kultant ittortihom. Bħal kelb jaħdmu minn filgħodu filgħaxija u tfal qatt ma qattaw ħajjin magħhom. U għalkemm kellhom papaxthom l-isperma imma qatt ma tom tan-nieqa u qatt ma l-hom inħobbok u jiena gburi bik. U l-iktar ħaġa prezzjuża li Alla tak armejda. Il-familja. Il-familja. Kemm toss il-familja? Ismawni, m'hemm l-ebda familja perfetta. Però familja tajba u perfetta, jew viċin ta' perfetta, hija dik il-familja maquda. Issa mhux qed nitkellem fejn jidħol it-tfal kibru u s-salom u l-missieru jqogħdu jindaħlu fejn ma jasaħħomx fil-żwieġ ta' wliedhom ta' dik out of order. Imma nitkellem li għandu jkun hemm jekk inti għandek maqom u missier u qed trabbu l-ulied, għatuhom l-attenzjoni, għattaw ħin magħhom, gawduhom il dawk it-tfal. Dawk it-tfal mhux il-flus li għandhom bżonn. Aħjar tagħtih soppa bil-ramen noodles u tħobbu tqatta' ħin tara film jew tilab jew magħha toħroġhom toħodhom tilab magħhom apparti li tihom l-Alla qed ngħid jiena da mhux da kollu minn flok Alla ġifieri. Sewwa u mbagħad milli tilbishom l-aqwa l-bies. Tixilhom l-iktar toys importanti biex inti qatt ma tilab magħhom. Dik mhux ħajja ta'. Il-luliet l-iktar problemi li ntaqa' magħhom jiena l-iktar bħala pastor huwa problema ta' nuqqas ta' figura tal-missier, mhux tal-isperma ta' raġel qed ngħid, il-figura tal-missier u l-figura tal-om. Li għalkemm ipprovdulhom li tawhom l-opportunità jidħlu f'din l-art, din id-dinja, però jew l-om jew il-missier jew it-tnejn ma ir-rwol tal-om ma wettaqix, jew ir-rwol tal-missier ma ġiex inwettaq. U tfal jitilgħu bruxma ta' problemi soċjali, emozjonali, xi kultant inkluż mentali u psikoloġiċi. X'inhi iktar ħaġa importanti fil-hija? Alla xtaq familja. Iktar ħaġa importanti għal familja tiegħek. Wara issa tiġi tgħid li pasta jien għalhekk ma niġix il-fellowship xi binħobb il-familja. Inti blaħ. Għax jekk inti verament tżomm il-familja tiegħek maquda, l-ewwel ma dak tagħtihom huwa lill-Kristu. Taqbas dak li qed ngħidlek issa bħala puntu u taqbes il-point one. L-affarijiet li huma l-ewwel, żommhom dejjem l-ewwel. Jiġifieri għalija jiena l-ewwel jiġi Kristu. Mbagħad tiġi marti ta' żwieġ, mbagħad jiġu wliedi. Imma ningrazzja l-Alla għalkemm aħna jien differenti u jien differenti minn xi
ma nikkooperaw u rabbejna l-ulidna bil-grazzja tal-Alla u nagħti glorja lilha. Żewġ irġiel għalkemm għadhom żaru m'għandix ħaġa biex jikbru, imma xorta jikbru volja mhux maġġel. Sewwa, li nista' nħares lehom ngħid grazzi mulej għandi żewġ irġiel tal-Alla. Qed jikbru għandi żewġ irġiel tal-Alla qed jikbruli. Amen. U m'għandix regrets. Il-bieraħ jiena mort għand familja pereżempju u tkellimt ma' nies li għalkemm m'hemm tfal, imma qatt ma gawdew ma' mill-olidhom. Jiena Gordon John ma nġem, ma ngħidlek, ma nistax ngħidlek ma fuq it-tfal. Jiena nilgħab magħhom ma se nitlob u ma jilagħbu miegħi wkoll. Għax jena nħobb it-toys daqshom jekk mhux iktar minnu. Sewwa? Nqattaw ħin flimkien, naraw il-films flimkien. Niddiskutu apertament kollox. Kollox. Għax nippreferi li ċertu affarijiet jisimgħuhom mingħand id-dadi, raġel Alla, mingħand xi ħadd laqqas jaf kux raġel u l-mara. U jrid jiġi Alla mill-libni kif ikun raġel Alla. Jiena ħanallem il-ulidi kif Alla jrid. U mhux m'għandi bżonn opinjoni ta' ħadd. U m'għandix rigrett. Ħalli meta jasal iż-żmien li jiena niggradwa għall-ħajja li ġejja fuq sodda lest biex nintaqa' ma' Sidi Ġesu, nagħtihom l-aħħar barka ta' ħajti u ngħid grazzi mulej. Li rabbejt, tajni daw it-tfal, rabbejthom u ħanerġa' ntaqa' magħhom wara din il-ħajja. U ma ħlejtx ħajti. Ma ħalejtx ħajjithom. Tajthom dak l-iktar importanti, mhux il-flus, mhux il-karozzi u laqas it-toys, tajthom lili nnifsi. Għax l-iktar ħaġa li hija importanti biex kollok familja soda hija ħin flimkien. Amen. Żommu l-prijoritajiet tagħkom l-ewwel aħwa. Kemm hawn nies Kristjani, inkluż ħanet tal-Kristjani. Kemm hawn nies li naf, inkluż li ġew River of Love, fiqu, inħelsu, itamdu, għamlu wedit mal-mulej. Kemm hawn minnhom, inkluż intom li dinaw, il-wedit li għamilt mal-mulej żammejthom. Żammejthom il-wedit li għamilt mal-la. Żammejta l-weda menti din li Kristu għetlu li jina ħanimxi warajk vera. Żammejta dik il-warda. Żammejta il-weda li jina mulej ħantik ħajti. Żammejta dik il-weda. Kemm hawn minnkom li żewwixtu River of Love u jgħid tħossok ħażin hekk għandek bżonn li jkollok tħossok. Li inti wett l-Alla ħadkun ma' dan ir-raġel wieħed jew ma' din il-mara waħda. U x'imkien xi ħaġa nbidel. ħanfakrek li xaħad li der qudiem Alla, Alla ħajwedek għal dik il-weda. U ħajtlab minnek dik il-weda. Taf x'tajt l-Iskrittura? Fil-ktieb ta' Deuteronomju 23, vers 21 sa 23, u anka fil-ktieb ta' Ekklesjastis, kapitlu 5, morru fil-ktieb ta' Ekklesjastis, kapitlu 5. Isimgħu xi tajt. Vers 4. Għal dawk li intom għamiltu wedit. Għaw minn Kristjani għamiltu wedit finanzjarji, mulejjina ħantik, per esempio, ħantik jinnaf offerta minn din il-qliħ, ħantik offerta minn din il-kompanija, ħantik għamilt weda. Jow mulej jekk inti tatini din, jatini tamil di u tamil. U Alla għamililek dak li jinta, għax inti għamilt dvaw, inti taf li għamilt dvaw weda mal-mulej. Il-parti tijak zammejta. Ħanirkom aħwa, hemm Kristjani li din waħlin fil-ħajja tagħhom propju għalhekk għax għamlu wedit u ma żemmewhomx. Kontu tafu għandi inta? Taf li fil-Bibja teżisti l-prinċipju of vows and God in the Bible seems to take vows very, very serious. Alla jieħu l-weda meta tagħmel weda mal-Alla, għaw Malta aħna kultura tagħmlu l-wedit mal-qaddisin. Isimgħuni, tkunux bħal pagani, right? Aħna ma nagħmlux wedit mal-qaddisin, aħna nagħmlu wedit mal-Alla biss. Però għas għandek għalfejn tertu affarijiet tagħmel wedit ħlief għas-salvazzjoni, x'imbagħad jekk tagħmel weda titiżamma u jekk ma żammix tispiċċa fid-dnub.
Però isimgħuni, jekk inti tagħmel weda malla li ħatimxi ma' Kristu ma timxix, is-salva? Come on, nirrisponduni. Jekk inti tagħmel weda li ħatimxi ma' Kristu u ma żammix dik il-weda, is-salva? Għal dawk li żis kattolċi li għadkom tagħmlu il-wedit ma' Piju, ma' Padri Piju, qed taħlu ħajtkom. You're wasting your blessed precious time. U ma' Santa Rita, u ma' San Ġuda Teddew, qed taħlu ħajtkom. Infatti għalhekk jiena ktibt il-ktieb il-weda ta' Ġesu Kristu biex il-Maltin ikunu jafu xweda Ġesu għamel għalihom. Infatti minn hemm di twildet. Għax aħna kanna Maltija, kultura Maltija, kulħadd irid jagħmel weda ma' xi ħadd u joqgħod iqassam is-santi biex jagħmel il-qaddis popolari u mbagħad il-qaddis iħossu tajjeb u mbagħad jaqlalek il-weda. Nice religion made in Rome. Alla għamel weda magħna li jekk inti temmen f'Ġesu Kristu u tirċivih bħala s-Sit u Salvator ta' ħajtek, Alla jwedek li jdaħlek fil-ħajja ta' dejjem fil-ġenna tiegħu. Dik hija l-weda li Alla għamel miegħu. Halleluja. Mela, araw xejn Ekklesjastis kapitlu 5. Vers 4 simgħu waħwa. Aħjar ma twijat xejn milli ma żommx dak li twijat. Jekk xi ħadd minnkom għamiltu xi weda u ma żammejtix, għandkom id-dejn. Mulej, jekk inti tagħmel hekk miegħi jiena nagħmel hekk. Mulej għamilha u inti għamek ma għamilx il-parti tiegħek, għad għandek id-dejn. Aħjar ma twijat xejn milli ma żommx dak li twijat. Tħallix il-sinek iwaqqak fil-ħtija u mbagħad tmur quddiem il-qassis tgħidlu dan kien nuqqas ta' ħsieb. Għaliex trid bi kliemek iġġiel l-Alla jinkolla u jġib fix-xejn dak li għamlu idejk. Għax fejn joktor il-ħolm joktor il-kliem fieraħ. Int mela ibża minn Alla. U f'Dewteronomiu 23 vers 23. Mela jekk inti tagħmel xi weda, sa jiena mhux qed ngħidlek għas-salvazzjoni hawnhekk, għalkemm jekk inti wed il-Ġesu Kristu ħad timxi miegħu u ma timxix miegħu għod attenta. Imma jekk inti forsi jagħmel xi weda finanzjarja, jew xi weda li ħadd tagħmel xi ħadd ma xi ħaġa ma xi ħadd biex tgħin. Ma nafx. Number 1, ħanti komparir, evitaw tagħmlu l-wedit. X'il-Bibja tgħidlek, ħalli l-iva tiegħek tkun iva? U le. Għaliex jekk inti twijat u ma żommx il-weda, tagħmel dnub. U tispiċċa tibblokkja l-barkiet tiegħek stess. Se jekk inti għamilt weda ma' Santa Rita, ma' San Ġuda Teddew, jew ma' Padri Piju, itlob il-Alla f'isem Ġesu Kristu, ir-rilisjak issa stess. Għax l-ebda wieħed minnhom m'għamlu xejn għalik, Ġesu biss għamel kollox għalik. Amen. Amen, hallelujah. Thank you, Lord. Mela, gawd il-familja tijak. Point 3. Affarijiet li huma importanti. Apparti li għadda kif smajna gawd il-ħajja tijak. Eħx kontent, dak li Alla tak gawdiħ. Tħalli għad dak li Alla tak, ibedek minn dak li Alla li tajulek. Sawa, imma point 3. Eħx ħiles, esimawa, milli xjajt il-bniedem. ħafna nies imoħħu morru fuq il-Facebook jiċċekkjaw ħannara kemm għandi likes. Ħannara kemm għandi likes, jew loves, jew hearts. Stop it! You're in bondage. Jekk inti qed tħossok ħażin għax ma tantx għandek followers, ħanejlek bħalma jgħidilna ħabib tagħna Talat Muhammad imma tgħid il-Bibja.
Għax naf li dawn it-tnej seguni tul ħajti kollha. It-tjieba u l-ħnina. His goodness and His mercy follow me. I have 2 followers, they're always following me. Goodness and mercy, they always follow me. It-tjubija tal-mulej u l-ħnina tal-mulej dejjem iseguni. Those are 2 followers, they always follow me as soon as I wake up and go to bed. Amen? Mela, if mill-bondage tal-Facebook u tal-Twitter u tal-Instagram u tal-TikTok, għallara kemm għandi followers, iqaf. Pero għamma oħrajn minnkom, kif tisma' xi ħadd jgħid xi ħaġa fuq ekwa, tikkrolla ħajtek. Isma'. Mela sar importanti xi jgħid ħadd ieħor fuq. Ftakarri dak li jgħid fuqek, la sejjaħlek, la salvak, la dilkek, la xerred demmu għalik. Xej, għaliex għamiltu daqshekk importanti f'għajnejk? Għex ħajtek ħieles mill-approvazzjoni jew tad-diżapprovazzjoni tal-bniedem. Ħanejdilkom ħaġa, u diħa ssir f'profesija sseħħ ħajtkom illum istess. Qatt u ħadd minnkom qatt ma ħajnexxilkom toġbu lil kulħadd. ħadd minnkom dejjem tagħmel x'tagħmel ħajkun hemm min jikkritikak għal dak li għamilt. Ħajkun hemm min jikkritikak għal dak li ma għamilx u anke li ma għamilx xejn ukoll ħajkritikawk. Mela għamel is-sew. Oġob il-Alla u bye x'jaħseb ħadd ieħor. Ħalli tgħix ħieles milli tipprova toġob jew tintoġob. Oġob il-Alla li Alla dejjem jgħid fuqek bħala bintu għażiż u bħala ibnu għażiż dejjem jgħid fik jinsib tilax għatijaj. Amen, alleluja. Point 4. Ara ġejja. Fej ħafna Kristjani jaħlu. Ejx ħieles minn nuqqas ta' maħfra. Ħanejdlek, meta jiena u inti ma naħfrux, il-bniedem li tkun qed iżżomm priġunier huwa lilek nifsek. Ħanejdilkom aħwa, fl-esperjenza tiegħi, bl-aktar percentaġġ għoli assolut għaliex Kristjani jibqgħu fil-bondage u maksin bid-demonji u mal din ir-raġuni għax ma fħafrux verament. Għaliex in-nuqqas ta' maħfra huwa punto di entrata, aċċess ta' dritt biex id-demonju jaksek u joppressak. U jekk ma taħfirx inti, mhux talli dak il-bniedem weġġelek ħajtek, dik il-bnadma insultatek, dik serqitlek il-flus, dik ħaditlek il-promotion, dik weġġatlek b'dak li qartlek, tafx ħad ispiċċa? ħad paxi l-ladu ħajtfawlek ruħek l-infern. Għax bħalma qal Alla stess, jekk intom ma taħfrux nubiet ħadd ieħor, laqqas missierkom li huwa fis-sema ma jaħfer nubietkom lilkom. Mattew 6. Missierna inti ismew għadda ismek tiġi tagħna kun inti fisma kun fl-art. Ħobsa tkun jagħtina l-maħfra nubietna. Aħfrinna nubietna. U l-kondizzjoni hija kif naħfer jien ħadd ieħor. Kemm hawn Kristjani huma mhumiex salvati? Mhumiex maħfura? Jekk inti tgħix b'nuqqas ta' maħfra lejn il-bniedem li weġġek, ftakar number 1 hemm nies li weġġawk li laqqas bil-fors qed jippruvaw weġġawk. Qabri inti jista' jkun sensittiv iżejjed. Come on, grow up and mature. Number 2, però dawk li jippruvaw weġġawk għax huma ħodor u kattivi u kisħin, sewwa għalfejn qed toqgħod tmur taqra l-post tagħhom, jew tmur taqra l-ittri tagħhom, jew tirrispondi l-calls tagħhom. Għaliex inti daqshekk addict għall-approvazzjoni tagħhom. Żgur fil-ħajja kulħadd għandu persuna waħda mill-inqas li jgħidlek kliem ta' kuraġġ, kulħadd. Għamilha ma' nies li jħobbuk li jiċċelebrawk, mhux ma' nies li jittollerawk. Amen. Jekk inti tkun parti mill-familja ta' River of Love, hawnhekk hawn ħafna nies li jħobbu lil Alla u jħobbuk. Jgħidulek kliem ta' kuraġġ. Jekk jħobbuk biżejjed jgħidulek kliem ukoll fejn għandek bżonn tisma'. Sewwa, why not? Twissija ta' mħabba hija mħabba ġenwina. Skur li mhux il dak il-persuna qed jipprova jintoġob miegħek meta xi ħadd iwessik mill-mħabba. Sinjali għandu interess lejk, iktar mi għandu interess lejk innifsu. Amen? Halleluja. Dawk li weġġawk erħilhom irreleasjhom.
meta tirreleasjhom inti toħroġ mill-ħabs tiegħek. Amen. Praise God. Ismawni, jekk xi ħadd ipprova jivvalenak, ftakar li inti kellek tażel jekk tixrobx il-valen jew le. Ħadd qatt ma miet bil-valenu li ħadd ieħor xorob. Ħadd qatt ma miet bil-valenu li ħadd ieħor xorob. Jekk xi ħadd li tefal valenu fuqi, fuq Facebook, fuq televiżjoni, listen, I'm blessed, I'm going up and I'm not going down. I'm on my way up, I'm blessed in Jesus' name. Hallelujah. Jekk xi ħadd tagħmel il-valenu kontra tiegħu, let me tell you something, nekk hemm il-valenu fih. U l-valenu li hemm fih mhux ħajoqtol lili, ħajoqtol lilu. Nitlob għalihom il-mulejħen għalihom ħaliftħulhom għajnejhom. U meta nitolbu għalihom isimgħuni. Jiena meta nitlob għal dawk li weġġawni jagħmlu lid-deni jagħmlu l-ħsara, jiena naf illum li huma l-iktar ħsara li qed jagħmlu huma li nfushom. U meta qed jagħmlu nfushom ħsara, jiena ħanitlob għalihom ħalli u number one jekk Alla jrid Alla imissilhom qalbhom. Alla jaf qalbhom. Nitlob għalihom biex imissilhom qalbhom. Meta jien nitlob għal dak il-bniedem li weġġani, jiena qalbi qed tiġi testjata u tibqa' fina, qed tibqa' pura. Meta jien nitlob għal bniedem li weġġani, qalbi tibqa' pura. Amen, hawn nies li jweġġawk li mhux bil-forsa xi huma ħodor, għax forsi insensittivi. Sewwa, toqgħodx tkun is-sensitiv iżejjed int. Sewwa, issa. Imma itlob għalihom ħalli il-mulej qabli li jista' kollox, imma xorta jikkopera mal-bnieda tal-bniedem, jista' jdawwar ir-rotta u jagħtihom il-grazzja li jindmu. Però ħanejdlek ħaġa wkoll. Jekk ma jindmux il-valenu li żeraw għalik u għal-istess valenu li jint ħatarhom joqtolhom lilhom. U forsi ma joqtolhomx letteralment għalkemm xi darba ħajmutu wkoll, imma joqtolilhom ħajjithom. Għax l-għadu, ismawni, l-għadu mhux kattiv kontra l-Kristjan ta' l-għadu jobot anka lil min iħobbu. Ġifieri min jaħdem għall-għadu mhux għax għandu xi garanzija li ħajjgħix scot free ta'. Min jaħdem għall-għadu jaktarhom huma oppressati, depressati, mimlija mart. Nice life. Ġifieri l-għadu mhux għax jekk inti ħadaħdem mad-demonju u ħattattakka l-bniedem tal-lajonis tal-la naqsek inti ħad tiġi tajjeb. Id-demonju lilek ħajużak bħal pupazz jorkok, ikkissrek u mbagħad jarmik. U forsi jekk inti jkollok daqsxejn u miltaf x'imkien f'qalbek tgħid sejjaħ li ta' Ġesu u Alla minn dak il-ħmiġ jerfak u jagħmlek nies u jagħmlek tiegħu. U forsi bit-talb tiegħek dan iseħħ u ġrat kemm il-darba. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Nies li ġew kontra tiegħek jew kontra nies tal-Alla u forsi anke kontra tiegħek, rajt bosta li nidmullu mill-ġurnata. U kien hemm bosta li anke li ġew jitolbuni maħfra. Grazzi Ġesu. Amen. U jekk jiena weġġajt il-ġaħat li jiena kont konxju, tlob maħfra lilhom. Amen. Jekk inti jagħmel da, tlob maħfra lilhom. Amen. Grazzi Ġesu. Number 5 and we stop here. Ħaniqafaw. Ismawni. Dawn huma punti ta' x'inhu l-iktar ħaġa importanti f'ħajtek. L-iktar ħaġa importanti f'ħajtek hija dik Galatin kapitlu 1 vers 10. Għejx biex dak kollu li tagħmel inti toġob il-Alla. Mhix għasegu diffiċli. Però prinċipji 5 punti li inti tista' tgħix bihom u tgħix ħajja vittorjuża. Ħajja fil-paċi, ħajja fix-xalom tal-mulej. Jiena dak li qed nagħmel mhux hekk qed joġob il-boss, mhux hekk joġob il-mara jew ir-raġel, dak importanti. Però ħanilkom ħaġa, ħanilkom sigriet għal-żwieġ. Jekk jiena nfittex noġob il-Alla, 100% ħanoġob il-mara. Mara, jekk inti ħad tipprova toġob il-Alla, ħadd toġob il-żewġek żgur. Number 1 Alla li qatt ma ħajd li xi ħaġa biex nagħmel xi ħaġa biex immur biex noġob u nirrita u nweġġel il-marti żgur. U l-ebda Alla tal-univers Mr. Sina Ġesu ma ħajmur jgħid lill-mara biex tagħmel xi ħaġa biex tirrita liż-żewġa u tirrabjaq jew tkissru. Għalhekk hemm importanti anke fi żwieġ iżomm il-Alla l-ewwel. Amen. Imma fl-aħħar mill-aħħar jiena bħala raġel jiena ma' mod kieku. Raġel mara miż-żewġin u waħda minnhom wieħed minnhom jitlef skorfina. U jeżistu sfortunatament. Li daw iż-żewġi fil-mulej u
Zvijat, jew zvija. Jew zvija u d-nej. Imma il-mot wieħed zvija. Inti, jekk il-mara zvijat, jew il-mara zvijat, inti xorta paparġa bil-Alla. Għax Alla mhux ħajġġudikak fuq bażi x'għamel żewġek jew x'għamlet il-mara tiegħek. Alla ħajġġudikak fuq inti kif ħandiljajt inti s-sitwazzjoni. Jekk inti martek issir jien naf prostituta ta' strada stretta, sewwa jew raġel tiegħek isir xi drug lord. Inti xorta tista' tibqa' mara tal-Alla. Inti xorta tibqa' raġel tal-Alla. Amen? Inti dejjem għamel x'tagħmel għax jekk ir-raġel tiegħek jitlalu jidaj, inti m'hemm bżonn tidaj. Inti tibqa' mara tal-Alla. Jekk il-mara tiegħek tgħix kemm għandha l-sena ħażin u tnigżok, inti m'hemm bżonn tagħmel bħalha, inti xorta ba' faħħar mulej, jimxi fil-paċenzja tal-mulej. Għaliex inti x'kien irid Alla jagħlaqlek isek, jitfilek iż-żwieġ. U tinżel qisek skora. Jew jekk tkun bħal qisek rixa. Amen. Ma fl-aħħar mill-aħħar jiena ikon il-grazzja, jiena u inti jkollna grazzja li naf li fuq il-kuxjenza tiegħi jiena mulej jiena għamilt dak kollu għamilt biex naġob lilek. Sekk inqastek x'imkien aħfilli u Alla jaf qalbek u jara qalbek, hemmhekk jara qalbek. Hemmhekk jara qalbek li inti vera tagħmel dak li qed tipprova tagħmel qed tagħmlu għas-sewwa. Il-bniedem jista' jgħidlek u jgħidlek għax inti tuża r-reliġjon u għax inti tuża l-Alla. Isimgħuni qalbi. Ħallihom jgħidu. Tkomplix taqra, tkomplix tisma'. Dej ħanilkom xi ħaġa. Make your enemy, render your enemy insignificant. Lill-ladu tiegħek għamlu insinifikanti totali. Daqs li kieku qatt ma kien jeżisti. Il-moment li tajdu xi attenzjoni, tajtu l-power. Amen aħwa. Make him insignificant. U Pawlu hekk jgħid fil-ktieb ta' Ġagbu wieħed vers 10, jekk jiena irrid inqagun għaddej vera ta' Kristu fidil, ma jistax ikun li nipprova noġġob il-bniedem. Ma nistax. Ma tistax. Meta l-apostli kienu persekwitati, fl-Atti tal-Apostli kapitlu 5, vers 29-30. U għallu l-om, fuq tkellmu fuq Ġesu! Intom blim awtorità titkellmu! Fuq Ġesu. Ma ridkomx titkellmu, mela ħankompli. Għaliex int taħt sidi, mhux fuq sidi. Ħan arrestak, arrestani, ħammur nipridka l-ħabs. Amen. Rajt testimonjanza l-lum u l-biraħ tal-Prim Ministru ta' El Salvador, Kristjan, kemm għamel ġitu għamel tajjeb illum huwa l-iktar pajjiż safe li tista' tgħix fih fis-South America. Qabel kien l-iktar pajjiż tal-biża mimli gangs, ma tafalix għax il-dar raġel illum ġab pajjiż li il-pajjiż kollu jitlob il-Alla. Kull jum u jitlob għall-erf tal-Alla biex jimpodi għad l-erf il-dal Prim Ministru. Ta' pajjiżi li grazzi mulej ta' għajem ta' ma nemmen li janka fl-ektar post glama baqat tama, sa' kemm war xema waħda tixil. Fjamma waħda tixil. Mela le, nis li għamlu l-ġit, isma' tħares lej ħadd, tħares lej Kristu. Imma tilef il-vittorja għaddejjem tiegħek. Għax bħalma jgħid il-Malti, iż-żejt tista' tafsu, tista' tasru kemm tisru, xorta ħajtla fuq l-ilma. U s-sewwa dejjem jitla fuq l-ilma. Qabel jieħu l-ħin imma jitla fuq l-ilma. Il-ħażen li qed jagħmlu pajjiżna xi darba l-ħażen irid jiġi mattan għax tajjeb id-dawl qed iqum u xi darba dan id-dawl irid jiddi madwar Malta kollha. Halleluja. Ejja nqumu bil-wifqa. Umu bil-wifqa. Amen, jasa saħwa. Ħattu pjaċiri lejla. Naqra differenti. Isimawni, il-lejla nitlob għalikom, kunu onesti. Kama minnkom il-lejla tejli, pastor. Irrid nkun żgur jien, bħalma bdejt dal-messaġġ li jinta Ġesu Kristu.
Irrid inkun żgur mhux għax jiena niġi fellowship u niġi jom l-qudies, la. Irrid inkun żgur, irrid insettilja f'ħajti għax ma nafx meta ħajala għal ċens li jien vera ta' Kristu. Għaw xi ħadd lejla li dik. Kunu onesti, kunu onest. Tawx tibża. Lejtu mhux ħanu li dejjed għax inni jew. Isma' ħanejlek. Jiena nista' ngħidlek nista' din il-ħaġa nagħmilha kull service. Għax kuljum irid narbel li nifsi. Tkunx proud. Issa mhux qed ngħidlek oqgħod tagħmilha biex torini jdejk, imma jekk tħossit anqila tal-Ispirtu għamilha. Amen. It-tieni ħaġa. U kunu vera onesti. Baxxi daw tal-sala za saħwa. Kama minnkom il-lejla. Minti żgur jekk inti ux vera ħfirt. U tkun żgur li inti ħfirt ħalli d-demonju ma jkollu l-ebda ċess u dritt fuq ħajtek biex joppressak, imardek u jiblokjalek ħajtek. Jekk dal-persuna janti għalli dej. Għaw xaħat. ħanitolbu. Number 1, ħanejd dalba, dik it-talba li aħna nidula it-talba tas-salvazzjoni. Però mbagħad ħanitlob magħkom biex nirrilisjakom mill-qawwa tal-għadu speċjalment dawk li intom għatatkom l-imrar u nuqqas maħfra. U wifqu, daw il-5 punti li semmejnilkom. Iqaf ipprovaġġa fil-bniedem. Għamel is-sewwa anke meta jmaqdruk, anke meta taħseb li intu l-inka wieħed. Isimgħuni. ċertu kristjani għandhom dak li jgħidulu il-Elijah syndrome. Jaħsbu li l-unka wieħed li baqa f'Malta. U għalla għallu, isma, inti raġel talla vera, ma biex inti tkun taf għaw 7,000 oħra bħalek. Xikultant jien naħseb jiena Gordon John ma xo l-unika wieħed Malta. Ma minix l-unika wieħed f'Malta. Għaw nistalla f'dal-pajjiż u jalla kollha jiddu jqumu. U bosta minnom jinsabu f'River of Love. Naf li minix l-unika wieħed f'Malta. L-għadu jrid iġelli naħsebek biex jibbaffjani. Minix wieħed, l-unika wieħed. U minix l-aħjar wieħed u l-iktar wieħed u l-ola wieħed. L-ola wieħed jismu Ġesu Kristu dak żgur. Amen. Imma jiena vuċi li tajjat u twerżaq fid-deżert. Amen. Biex inħejju triq għal-mulej. Amen. Thank you, Jesus. Kulħadd jgħid talba, ejda talba minn qalbek warajja, ejda minn qalbek. Immaġina li kieku inti ħatmut 5 minuti oħra, kemm ħadd iswa din it-talba. Ejda minn qalbek issa stess. Poġġi jdek fuq qalbek. Ejdlu mulej qaddis. Grazzi tal-kelma tiegħek. Minn qalbi nitolbok aħfil in-nubieti. Ġessu nemmen b'qalbi kollha li inti li bentala l-ħaj. Inti mittalija fuq is-salib. Ma t-tielet jum inti rxuxtajt u qomt mill-imwiet. Inti li bentalla etern ħaj. Inti li ħadd il-post tiegħi fuq is-salib u li permess tal-mew tiegħek, id-dbatijiet tiegħek, dnubieti huma kollha maħfura. Aħsilni bid-dem prezzjuż tiegħek. Nitolbok minn qalbi imlini bil-Ispiritu Santu. Ġessu, illum minn qalbi naħfer lil kull min weġġani u rrid naħfirlu, naħfrila u naħfrilhom minn qalbi. Għatini mulej li mħabba lihom. Għatini qalb li nixtieqilhom il-ġid, barkiet, ena. Mulej, il-dik il-persuna, dak il-persuni, ejda minn qalbek u dak il-persuna ejt l-ismu f'qalbek jew fuq xuftejk ejdik il-persuna l-ismu jisimhom mulej naħfirlu issa stess. U nirrilisjah minn qalbi. U nixtieqlu l-ġid nitolbok il-tagħtih il-ġid imlihom b'kull ġid. Imlihom bil-barka tiegħek. Għatihom il-grazzja li jsiru jafu l-imħabba tiegħek. Naħfirla minn qalbi mulej. Bħalma int kont għani ġenerus lejja fil-maħfra tiegħek lejja. Mulej inti jekk titlob minni li nkun għani u ġenerus fil-maħfra tiegħi lejja ħadd ieħor. Għalhekk naħfrilhom issa stess. Nirrilisjak inti. Naħfillek u nixtieqlek il-ġid. Il-mulej birkek u jżurek b'kull ġid f'isem Ġesu Kristu. Millum il-qudiem mulej irrid ngħix ħieles
mill-approvazzjoni tal-bniedem, xi jaħseb fuq il-bniedem. Mulej, inti ħlaqtni, inti fdejtni, inti żiltni, il-bniedem ma tani xejn u l-bniedem ma jista' joħod li xejn dak li tajt li inti. Għalhekk mulej jaħlisni minn kull forma ta' li jien infittex approvazzjoni ta' bniedem. Aħfilli fejn jien infittex li nider, inkun famuż, inkun maħbub mill-bniedem mulej. Illum nifhem mulej qaddis l-iktar ħaġa importanti f'ħajti li jiena nkun salvat, li noġġob lilek u fuq kollox irid noġġob lilek u fuq kulħadd. Mulej qaddis grazzi li jinta żiltni, ħabbejtni mulej qaddis. Millum il-qudiem ukoll għallimni nos il-dawk li inti tajtni madwarni, mod speċjali il-familja tiegħi. Għallimni nos u ma nuħuġ iktar for granted il-leżis tiegħi li inti tajtni f'ħajti. Grazzi mulej tal-li tajtni ġenituri u liet, familja spirituali. Ma nuħuġ for granted il-ħuti li huma eżiż għalik mulej. Grazzi Ġesu. Għallimni nos dak kollu li inti tajtni. U grazzi li inti sejjaħt li biex bil-grazzja tiegħek dak kollu li ngħid, dak kollu li nagħmel, dak kollu li nara, dak kollu nisma', dak kollu li mmetti dejja fuqu. Nagħmlu qalbi li taxxaq fik u fik biss mulej. Lilek kull glorja u tifħir f'isem Ġesu Kristu. Amen. Jekk inti qed talba llum minn qalbek, illum Alla ħelsek, illum Alla salvak, illum inti ħiles minn kull ħaġa tal-bniedem, minn nuqqas ta' maħfra. Ix-xitan m'għandux iktar jed fuq ħajtek. Ibdejx għal Ġesu. U mtela bl-Ispiritu Santu u l-kelma tiegħu. U kompli xxerek fil-mulej. Ejja naqgħod magħna ġewwa Riverva f'kull nhar ta' erba' u nhar ta' sibt fil-seba ta' flaxija u l-ħadd fil-logħdu flaxxa. U kompli mtela bil-kelma tal-mulej. Il-pija l-paċi magħkom narakom hawn għadha fil-logħdu flaxxa. God bless you everybody fuq YouTube u Facebook. Daw kollha li intom tlabtu u li għandkom bżonn. Jekk hawn xi ħadd minnkom li intom għamiltu xi weda